li għalla ma dubżon nittal-tana imma u għal nidem li għal dubżon nittal-bali xaxi bittat paħna nimbidlu ħajma Fejn se marru? Fejn tajdinna Eħ, għamil kħadin ħaddin li Sħana Tidnu għajs għal-busket Nox t-loq ma n-iħi, nox biex wasalzawni għak jiena Dejt induru Le, ma naħsibx, tal-għadu kienu kalli maftaħi U jiena ħagġa tal-iskantament Fejti sense of direction, disastru Nista ħaddi elf darba U nintile Ili nejdlek, Google Maps Issa li t-nużal Mort sal-bahar tabi għal-bira? Ejja, bada, le, mur, jgħat spissi, jgħat. Mort bħar d-daċen? Ej, viva, mort nar-sibt. Kena t-bita ta' kam sajf. Lepsi, l-okkazjoni, so, mux kien zbira sabiħ. Tajta xe, għabde. Għalla, għazdarba f-sajf. Smajt diska ver sabiħa. Ta' stormzy. Għandu diska, blinded by your grace. Propju hija talba, talba lill-missier biex anke bil-grazzi tiegħu jgħaddejna u jarrafna nħabtu. Hija relazzjoni ta' bejna l-ewwel bniedem. U aħna bħala sara suppost dejjem tgħallimna u għandna nemmnu dejjem ngħid it-talb aħna xejn. Għalkemm kultant. Hija ta' xejn diffiċli fis-sens ta' titlob u dak li jkun forsi jew għax ikollu expectations differenti jew għax forsi ħares fejn alla għal dak li nitolbu u jiena tali jew. Hija veru, u hemm diversi li. Għax inna anke ma' l-istudenti, taf kemm li nitlob ser imma insomma xi tismani. Kultant inħoss li bniedem jisu jgħidlek għal għandi bżonn din il-grazzja f'ħajti. Ħa nitloba u ħa tinatali. Ma f'darbi forsi ma tasalx. Imma l-biċċa jgħidlek kultant aħna rabtu isma ma' it-tal. Ma isma għandi bżonn di fil-ħati għajti jieli. Ija, ħafna. Għolla jra ħafna tal-bot, imma kif narajina minn. Kif narajina, jisa relazzjoni. Bħal meta jiena u tfal tiegħi jkun hemm dik iċ-ċertu bondek intima. Minnhar ma jqogħdu jgħidu li x'għandhom bżonn, inkun isni naf x'għandhom bżonn. Ma nipprovdilhom. Abolja jgħiduli, imma isni tant inkun nafhom sew. Li nkun naf diġa x'għandhom bżonn, ma aħna rajisni malla wkoll. Dik l-intimità, relazzjoni li kollok malla, sorta ħalli tolbu. Eħe, u l-missier diġa jaf kollox. Isu li nitolbu u li qed nagħruh li aħna għandna fiduċja fih u li qegħdin nilqgħu speċi ta' li jiena mhux jiena m'għandi bżonn ħadd. Jiena bħalli kieku ngħaddi minn għajrek mulej. U naħseb hija l-link li torbot ir-relazzjoni tal-individwu mal. Fis-sens ta' meta jgħinek nitlob. Isu bħal meta jkollok ħabib, iċċempillu, tintaqa' miegħu u hemm dak il-link dak il-kuntatt. Darba jien kont rajt kont. Jekk mistejjer żball ta' kiet kegħar kienet. Li tgħid illi alla ma tużon nittal tagħna. Imma huwa għal bniedem li għandu bżonn nittalb għaliex għax bit-talb aħna nimbidlu. U naħseb illi hekk hemm mill-esperjenza tal-ħajja tiegħi dak li nara li kultant meta titlob għalkemm forsi ma tidirx tinduna mill-ewwel imma vera tal jibdek fis-sens ta' jekk jiena nkun nervuż, jekk jiena jitla' li malaj, jekk jiena ħassir parti mill-ħajja tiegħi ta' kuljum it-talb. Nibda nara li ċerti affarijiet jibdew jinbidlu fil-ħajja tiegħi. Taħseb li dik hija l-iktar ħaġa. Jinbidlu mhux b'mod maġiku hekk imma għax jiena jekk qed naraf li hemm missier li jħobni, allura jiena anke ma kif nara li l-ħares li l-ħajja. L-ħares li l-ħajja b'ansjetà, imma jekk forsi xi ħadd ma jaqbilx miegħi, noħodha b'iktar kalma għax fl-aħħar mill-aħħar fuq dak il-punt. Minix ser inħossni mkisser jiena ser inkella ser jħossu ta' teldida. Għax naf li hemm mistier li jiena ħajbomni. U dik nara ħafna li hemm tikkalmani meta jiena impoġġi fiduċja tiegħi falda li jħobni. U hemm xi ħaġa oħra wkoll fejn jidħol it-tal illi jiena kemm meta bagħad rejt minnha f'ħajti u kemm anki nies illi ġieli tkellem magħhom fuq it-tal ta' kull ġimgħa kull iskola. Dak li jkun jgħidlek imma jien nipprova mmur nitlob f'kappella pereżempju, imma dik il-nofsena minn hemmhekk inkollu naħseb fuq xi problema li jkolli.
Issa kulħadd ikollu dik l-expectation li jien ħamu ħanitlob ħaninsa dak kollu li għaddej minnu, jekk għandi xi problemi, jekk għandi xi affetti taqluni ħalli suppost għandi ninsihom u ħanifoka biss fuq Alla. Imma jien issa trajt. Mhux hekk, kienek jiena inkweta fuq xi ħaġa b'dik il-problema semmu qudiem Alla, x'hekk ħamu ħanintaqam jekk bħal ħabib tiegħi jew ma' Silvana. U jien hekk għandi xi ħaġa tinkwetani, ovvja ħanitkellem fuqha, u sarilkom kemm jien ferħan illum kemm itħossni tajjeb. Tal-Vanġelu jfakkarni jiena, bħal per eżempju ġieli nkunu f'xi lukanda jekk xi weekend break jew fuq xi cruise tajjeb, u mal-bib twaħħal it-tabella do not disturb. Għax qisu dan li ma għandu biex tolbu lajnuna, ma rridx jinqal amġaw kamra tiegħu nofsalej biex inżel jgħin, kien komdu sodda sħana jekk. Imma ġa sub il-kontra jgħidilna jew ejjew ħabtu jiena niftkilu. Leonard. Oh, just come in! Anke ma tanazbu li għalla jinsab il-bot, it-persistu. U fos dan kollu, t-naraw dan il-ftit natura sabiħa li għanna, dal-ħdura, dal-sajf, nixef, osh-osh. Aħna nsalmulkom, grazzi u kol tal-kommenti ta'kom, kem fu Facebook, kem fu YouTube, jew messaġġi u kol illi tibatulna. Importanti bqaw isegwuna, u jamlu like fuq il-YouTube channel għalli nżidu l-followers u biex tiftakru biex tirċivu notifications għandik il-qampina żgħira iklikjaw ukoll għalli awtomatikament tirċivu l-updates ta' dan li qegħdin nagħmlu. Narawkom. Ciao ciao. Ciao ciao.